Il-qagħda diżastruża li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista wassal sabiex strutturi u fergħat fil-Partit Nazzjonalista joħorġu dikjarazzjonijiet ta' kundanna lejn il-partit tagħhom stess. Il-fergħat taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista l-MZPN qal li s-sitwazzjoni preżenti tal-Partit Nazzjonalista bħalissa mhix tenibbli u li l-Partit Nazzjonalista mess il-qiegħ. L-MZPN immexxi mill-President Joseph Grech li huwa qrib ħafna tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil talab sabiex tintrefa r-responsabilita politika minn dawk involuti fit-taffiġa li saret nhar is-Sibt fil-Kumitat Eżekuttiv. L-MZPN żied jgħid li se jkun qed janalizza s-sitwazzjoni preżenti tal-Partit Nazzjonalista u se jagħmel rapport li janalizza s-sitwazzjoni u jgħaddih lit-tmexxija tal-Partit. Il-Forum tal-Professjonisti fi ħdan il-Partit Nazzjonalista qal li l-aħħar żviluppi fil-Partit Nazzjonalista huma ta' tħassib kbir. Dan mhux biss għax jaffettwaw b'mod serju l-Partit imma huma ta' dis-servizz lejn dawk li ddedikaw ħajjithom biex iservu l-Partit Nazzjonalista. In-nies tagħna ħaqhom aħjar, iddikjara l-Forum tal-Partit Nazzjonalista. Il-Forum tal-Professjonisti fi ħdan il-Partit Nazzjonalista talab ukoll sabiex tintrefa r-responsabilita politika wara riżultat ċar ta' telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.